Kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-Isqfijiet u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ftakar ukoll b'mod speċjali f'dawk il-koppji kollha li qed jitolbuk bil-ħerqa li jkollhom l-ewwel tarbija tagħhom. Ftakar ukoll f'dawk kollha li wednihom it-talb tagħna quddiemek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew flimkien bil-qalb. Ngħidu t-talba li għallimna Ġesu stess. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-nina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw l-lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħarisx lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf, mulej. Mulej ma jisfoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jisbis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek.
ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Niżuk ħajr għal kull ma tajtna u Alla li tista' kollox. Fil-nina tiegħek nissel fina x-xewqa tal-ġrajja li sejra s-seħħ fostna. Ħalli b'qalb safja nilqgħu t-twelid tas-Salvatur tagħna bil-ġieħ kollu li jistħoqlu. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Inbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Nixtiequ nafżawkom li bħalissa l-Arċidjoċesi ta' Malta qed tbieħ id-djarju għas-sena d-dieħla kif ukoll notebook li jista' jintuża minn sena l-oħra. Biex tixtri l-kopja tiegħek żur knisja.mt/djarju jew ċempel 2590 6208 mit-2 sal-ġimgħa bejn it-8 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar. Fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom u jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri, jivarja skont jekk hux platt ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi €1 għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju €30 qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun mingħajr bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. L-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna, ħlesejna u iqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tgħammed fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa
u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet jitqades ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina
ولا تدخلنيش في التجريب ازدهر الإسلام الدنيا أمين. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السو في السيعة الموتان أمين. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السو في السيعة الموتان أمين. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السو في السيعة الموتان أمين. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السو في السيعة الموتان أمين. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السو في السيعة الموتان أمين. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السو في السيعة الموتان أمين. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السو في السيعة الموتان أمين. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السو في السيعة الموتان أمين. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السو في السيعة الموتان أمين. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السو في السيعة الموتان أمين. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. كيف كان مربدو السو ديم يبقى ديم تا ديم أمين. Marija Santisma, urina li inti jomna li kisma jittalb tagħna Ġesu li twilet għalina u li ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritin kif is-semek da fl-art. خبزنا كل يوم اعطينا اللوم اغفر لنا ذنوبيتنا بحال ما نغفر المنوحات علينا ولا تدخلنيش في التجريب ازدهر الاسلام الدنيا امين. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السو في السيعة الموتان امين. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السو في السيعة الموتان امين. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السو في السيعة الموتان امين. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السو في السيعة الموتان امين. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السو في السيعة الموتان امين. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السو في السيعة الموتان امين. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السو في السيعة الموتان امين. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السو في السيعة الموتان امين. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السو في السيعة الموتان امين. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين السو في السيعة الموتان امين. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu كيف Santu. كان مربدو السو ديم يبقى ديم تا ديم امين. Marja Santisma, urina li inti jomna li kisma jittalb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira
tal-misteru tal-għid. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum aħfir lilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħ l-Islam id-denja ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina bitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina bitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina bitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina bitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina bitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina bitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina bitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina bitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina bitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina bitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marja Santisma, urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, tal-ħniena, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna turfnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-turfnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina u qopija u ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni u għall-bżonnijiet tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum aħfir lilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħ l-Islam id-denja ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina bitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għall-irwieħ tal-purgatorju. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Ammen. Litanija. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina.
xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla. itlob għalina, Mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-fertana, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ħen għalina, Itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek muli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni nkunu meħlusa midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għaruż tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għallana l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl Missier, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.